into your presence to sing a song to you, a song of praise and honor for all the things you helped us through. You gave a life worth living, a life in love with you, and now I just love giving. Paċmakom iżistin nilqakom għal darb'oħra dan il-programm Jewandi. Nixtieq nilqa' mod speċjali l-daw kollha li qegħdin isseguna forsi f'ċirkostanzi daqsxejn iebsa fil-ħajja tagħkom, forsi fi żmien daqsxejn diffiċli, ma xorta tagħmlu l-għażla li tixtiequ tiftħu qalbkom għall-kelma tagħha, kemmija sabiħa. Għax waħda mill-iktar affarijiet ħanejdu hekk illi mhux faċli għalina l-bledmin u għalli meta ngħaddu minn żmien ibes niftħu qalbna aktar biex nisimgħu l-kelma tal-mulejja verità li xi drabi konna xi rabja fil-qalb tagħna, xi drabi ma rridux nisimgħu, xi drabi rridu ninqataw noqogħdu għalina waħedna mentri jeżisti l-mument li aħna niftħu ftit qalbna biex nisimgħu l-kelma tal-mulej, allura hija dejjem esperjenza li tista' iġib bidla ġdida fil-ħajja tagħna. B'dak kuntest nixtieq nilqa' mill-qalb il-murda kollha li tkunu qegħdin issegwu nafa li xtejdulu mill-isparijiet. Lill-priġunieri eżistijej fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, priġunieri Żgħażagħ fil-section tal-Jors ma' l-imtaħleb, il-priġunieri li jinsabu anka fil-forensic unit, il-priġunieri ilma fid-diviżjoni tan-nisa. Insemmilkom il-koll kemm intom hekk naf li ħut minnkom issegwu dan il-programm anka b'mod regolari u jekk kun nixtieq minn hawnhekk anka jekk nitlob lil mulejja tiegħkom il-barka tiegħu. Insellem ukoll daw kollha li jseguna minn barra minn Malta bil-mezzi ta' komunikazzjoni. Irċevejt diversi kummenti minn Maltin li jgħixu l-Kanada, l-Awstralja u l-Amerika, anka l-Ingilterra u l-Irlanda illi issegu eżistej u nixtieq anka insemmilkom nieħu daqsxejn l-opportunità u nitlobkom anka sabiex taqsmu dan ma' sħabna l-Maltin kollha li huma barra minn Malta li forsi mhux dejjem ikollhom iċ-ċans jisimgħu l-kelma tal-mulej u dan jista' jservi anke ta' opportunità lihom biex il-kelma tagħha tidħol mill ġdid fil-ħajja tagħhom u tmiss il-qalb ta' dawn ħutna. Wara daw it-tislimiet eżistej, niġu mill-ewwel għall-kelma li llum sejrinna qasmu bejnietna. Li maħuda mill-Evanġelu skont San Ġwan, ir-raba' Evanġelu, il-kapitlu 20 minn vrus 19 sa wieħed u 30, John 20, 19 sa 31. Inħeġġiġkom sabiex jekkantkom il-Bibja magħkom, tiftħuha miegħi, insegwuha flimkien, ħalli nħallu din il-kelma hekk tmexxina pass-pass u naraw il-mulej x'għandu x'qed jgħidilna llum. Ħan nisimgħu x'jgħidilna San Ġwan. Dak kienar filgħaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżgħa mill-lud bil-bibien magħluqa, ġi Ġesu u qagħad f'nofsu u qal ilhom: Islim għalikom. Kif għalek kurjom idejħ u ġembu. Id-dixxib li ferruħu me taraw il-mulej. Imma Ġesu tenna jidilom, Islim għalikom. Kif il-missir batlili, ek jinn batlilkom. Kif għalek nefaxfuqom għalilom, hudu l-Spirtu Santu. Dawk li taħfrulom dnubietom ikunu maħfura, u dawk li żommu omlom ikunu miżmuma. Tumas wieħed mit-tnax jgħidulu t-tomi ma kienx magħhom meta ġi Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna l-mulej. Iżdu qalilhom: Jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqejt sebi fuq il-marka tal-imsiemer jidi fuq ġembu, jien ma nemminx. Tmien tim wara id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal. Qatt f'nofsu ma qalilhom: Islim għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: Ġib sebek hawn u wara idejja u ressa idek u qedni u qiegħda fuq ġembi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen.
وجبتو ماسو قالو مولاي تيي وقالا تيي قالو جسو امين تاش رايتني هنين داوك المراو شو امنو ام هفنا سينيالي اوهرا اللي جسو عامل قدم الدشيب لتياو واللي موميش منزلا فدان اكتيب إذا داون انكدبو سابش انتم تمنو لجسو المسيا لبن تعالى وبيش بتوين من تاكم يقولكم الهاية في اسمه تالفانجيلو وزيستي بخل كل فانجيلو اك واسابيخ عندو دتالي سبيخ عندو مسات سابيخ انكا علينا انكا في الكونتست لي نتشلبراو الكريستو لي وهاي الكريستو لقام الموت الكريستو لي وارشوشتات لي القلبة تالفيدي تانا اللي certament uħut minna uħut minni jizdi intistat fiċkulom u tħarbatom saħan sitra. Ġvili aħna nemlu li ġesu li bentalla għam il-mowt tkellim diġa fuq dettal fuq programmi jħor mux ħan itħol fuq l-għammi mill-imwit ma dini għal-qalba tana. U l-kanna il-rakkont tal-esperienzi tal-ewwel insar eżistijej li għamlu tal-għawmin ta' Kristu. Għanna diversi rakkonti tal-għawmin ta' ġesu. Dawn huma żewġ episodi, żewġ rakkonti partikolari. L-ewwel ħaġa li nixtieq ngħid fuqhom hawnhekk għandna żewġ mumenti. Ġesu jidher u għandek il-Tumas illi huwa mhuwiex preżenti fl-ewwel mument, u mbagħad għandek Ġesu li jerġa' jidher fil-komunità u Tumas issa huwa preżenti fit-tieni mument. Hawnhekk eżistijej nistgħu ninterpretawha jew nieħdu spunt minnha hawnhekk din iż-żewġ deriet ta' Kristu fil-kuntest tal-Knisja tal-Bidu u l-kuntest li fih inkiteb anke dan l-Evanġelu nistgħu naraw żewġ ġenerazzjonijiet ta' ansara. L-ewwel mument tad-dera ta' Ġesu jirrappreżenta il-mument meta kellek l-insara li raw il-Ġesu fiżikament li għexu miegħu fiżikament. It-tieni mument eżistijej għandna il-Tumas li hu preżenti li ma kienx preżenti. Fil-bidu, din hija t-tieni ġenerazzjoni ta' ansara, ċe l-insara illi ma kinux preżenti fiżikament għall-ħajja ta' Kristu fuq dill-art, imma xorta parti mill-komunità nisranija. Immaġina kieku pereżempju fejna fjinina ma niftakarx il-buż nanna tiegħi, imma n-nanna tiegħi tiftakar in-nanna tagħha. Allura jiena ġenerazzjoni u hi ġenerazzjoni oħra. L-istess hawnhekk fil-Vanġelu għandna b'xi mod anke din ir-realtà. Ir-realtà li jisma' it-tieni ġenerazzjoni ta' ansara kellha temmen l-aħbar illi tagħhom l-insara ta' qabilhom. Din hija isbuħija eżisti tal-fidi tagħna. Aħna ġenerazzjoni waħda wara l-oħra fil-Knisja inxandru il-qawmin ta' Kristu, inxandru lil Ġesu. Issa jista' jkun hemm min jirraġuna xi ftit kif irraġuna Tomas, no? Jiena ma kontx preżenti meta daw raw il-Ġesu mqajjem. Jiena ma kontx preżenti meta seħħet din l-ewwel kerigma, din l-ewwel xandira. U Ġesu eżisti jgħid anke lil dan Tomas li ma kienx preżenti fil-bidu. Ġesu ma jaqtawx il-barra. Ġesu ma jgħidx isma' dan Tomas m'emminhomx, imissu emminhom. Imissa emmina t-tħabbira lill-komunità tagħtu. Imissu emmen it-ħabbira lill-Knisja tagħtu, Ġesu ma jirraġunax hekk u jgħid Tumas m'emminx mill-Knisja, mela Tumas maqtuh il-barra. Le, Ġesu jidher it-tieni darba. Ġesu ha preżenti fil-komunità anke llum il-ġurnata sisti, anke ġenerazzjoni wara waħda l-oħra. U fil-komunità Ġesu jrid immiss il-ħajja ta' Tumas. Il-Tumas irid jagħtih sinjal. Irid fil-komunità jurih Ġesu li hu jaf b'Tumas. Li hu jagħti każ Tumas anke jekk il-fidi tiegħu ma waslitux illi jemmen b'mod sħiħ dak li l-komunità qaltlu. Ġesu xorta jagħti każ lil Tumas u din eżisti jgħi hija esperjenza sabiħa ħafna. Għaliex jekk irridu nkunu onesti, uħut minna forsi aħna qegħdin xi ftit bħal Tumas. Maħniex bħal Tumas illi ma nemmnux li Ġesu mhux vera, Ġesu ma jeżistix, Ġesu mhux Alla, imma jista' jkun bħal Tumas aħna ma nemmnux l-aħbar tal-Knisja. Jista' jkun li bħal Tumas aħna ma nemmnux kompletament dak li l-Knisja tagħtina, ma nemmnux kompletament dak li l-Knisja tħabbrilna. B'xi mod nemmnu f'Ġesu imma għandna diffikultà noqogħdu fuq it-tħabbira tal-Knisja, fuq it-tagħlim tal-Knisja, fuq ix-tgħidilna l-Knisja. Hekk nixtieq nirrifletti fuq huwa dan. Li anka min
għandu din id-difikultà eżistijaj, b'daqshekk law m'għandu awtomatikament jinqata' mill-Knisja. U laqqas il-Knisja m'għandha awtomatikament taqta' il-barra. Għandna ċirkustanzi ta' persuni eżistijaj li jsibuha bitqila biex jaċċettaw it-tagħlim sħiħ tal-Knisja, it-tħabbira sħiħa tal-Knisja, f'ċertu oqsma, f'ċerti realtajiet, f'ċerta tagħlim. Forsi waħda mit-tagħlim li lum il-ġurnata għandna diffikultà bejn il-kelma t'Alla u id-dinja għax il-Knisja tallimna at the end of the day dak li tallimna l-kelma t'Alla. Aw min għandu dawn id-diffikultajiet, pereżempju fl-oqsma ta' żwieġ, xi jagħmel żwieġ. Il-kelma t'Alla u t-tagħlim tal-Knisja huma ċari, iż-żwieġ jagħmlu bejn raġel wieħed u mara waħda, faqda permanenti li ma tinħalx li hija miftuħa għad-don tal-ħajja, għad-don tal-uliet. Dan huwa dak li jagħmel iż-żwieġ eżisti. Imma tant anke fi żminijiet għandhom diffikultà li jaċċettaw din it-tħabbira ta' Kristu u tal-Knisja, tal-kelma t'Alla kif infissra lilna mill-Knisja. Ma jfissirx maħbubin tiegħi illi rridu naqbdu u naqtaw il-barra. Il-min għadu din ħaġa ma ċċettajiex kompletament, għal min għadu qed jipprova Tumas eżistijej. Ma qalx li huwa ma kienx ħajemmen qatt xejn totalment, imma rrid daqsxejn esperjenza personali ta' dan Ġesu eżistijej f'dan li naqraw fil-ġrajja ta' Tumas. Ċe musibuh li reġa' kien preżenti fil-komunità nisranija, jekk ma kienx preżenti dak il-ħadd, kien preżenti l-ħadd ta' wara. Jiġifieri, Tumas jirrappreżenta ftit mhux tant il-persuna li ma trid temmen. Tumas huwa dak il-persuna li qiegħed biex ngħidu hekk jistraglja mal-komunità daqqa preżenti daqqa mhuwiex u ma dak li l-komunità esperjenza diġà u l-komunità diġà emnet li Kristu qam il-mewt. Aħna eżistijej jista' jkun semmejt numru ta' persuni li għandhom din l-istragil, pero jista' jkun l-istragil soħrajn ma' Kristu, ma' l-komunità, ma' l-Knisja, ma' l-kelma t'Alla fuq xi soħra. Il-punt li nixtieq nagħmel huwa li aħna ma nix ninqataw eżistijej. La minn Alla, la mill-Knisja bla qasmanna naqtaw il-xulxin. Mu speċjali. Ma nix inwarbu l-barra l-iktar membri dajfa fil-komunità nisranija. L-iktar membri li l-fidi tagħhom għada ma maturaġ b'mod sħiħ u jekk nkun onesti minn min għandu l-fidi matura b'mod sħiħ. Mhux ukoll kemm aħna qegħdin f'proċess li nintegraw, li nternalizzaw, li nikbru fil-fidi bħal esperjenza personali medjata anka mill-preżenza ta' Knisja fil-ħajja tagħna. Ġifier aħna l-kol kemm aħna qegħdin f'dan is-sens ta' mixja. Hija sabiħ li l-komunità il-Tumas minn kien li m'emminx l-aħbar li qaltlu, il-komunità l-Tumas ma qatatux il-barra. Ma qatlux isma' inti minn tixtem minna fl-esperjenza li aħna għandna ta' Ġesu, f'dak li aħna rajna, mela inti issa itlaq il-barra, m'għandekx taqsam aktar magħna. M'għamlitx hekk il-komunità nisranija eżisti. Anka lil dan Tumas illi m'emminx l-ewwel aħbar eżisti, it-tieni darba nsibuh qiegħed hemm, immaġna xi traċedja kienet tkun kieku qatatu l-barra il-komunità eżisti. Ġesu kien jiġi u ma jsibx il-Tumas fil-Knisja, it-tort tal-Knisja li tefet il-Tumas il-barra. Alla ħares għamlet hekk eżisti. Propju l-Knisja, il-komunità nisranija, kellha l-kapaċità li żomm fiħdana. Persuna bħal Tumas li kien għadu ma wasalx għal fidi s-sieħa fil-qawmin ta' Kristu fl-esperjenza li l-Knisja kienet diġi għamlet, il-Knisja kellha din il-kapaċità daw l-aħwa kellhom il-kapaċità li Tumas iżommuh magħhom u għal iżammuh magħhom. Tumas issa jagħmel esperjenza qawwija ta' Ġesu eżistijej. Kienet tkun traċedja li kieku lil Tumas kalawh il-barra għax m'hemmx l-aħbar tagħhom. Imma l-għażla tal-Knisja kienet li jżommu lil Tumas fiħdanhom, parti minnhom, minkejja li kien għadu ma wasalx li hemmen dak kollu li l-komunità li l-Knisja għaltlu. Din eżistijej, naħseb dan l-approach tal-Knisja tal-bidu eżistijej. Din l-attitudni, titkun l-attitudni tagħna. Nibdew minna s-saċerdoti eżistijej. U l-ansara kollha, il-koll kemm aħna. Ejjew nagħmlu spazju fil-qalb tagħna. Ejjew nagħmlu spazju fil-komunitajiet tagħna. Ejjew nagħmlu spazju fl-qdiet u l-movimenti kollha tagħna. Għal min qiegħed jistraglja bil-fidi tiegħu, għal min qiegħed jissielet, għal min għadu ma jistax jaċċetta kollox, għal min għadu ma jistax jifhem kollox. Ejjew ma nkunux abjad jew iswed ġewwa jew barra.
Il-Knisja miex klab eżistije illi jekk ma taqbilx mar-regoli tagħha inti awtomatikament spiċċajt il-barra. Le, il-Knisja miex dak it-tip eżistije. Il-Knisja komunità ta' nies li qegħdin jimxu flimkien, bl-ups and downs. Inti dil-ħaġa temmin aktar minni, jien dil-ħaġa nemmen anqas minnek. Inti f'dil-ħaġa għandek fidi soda, jien f'dil-ħaġa għandi fidi dajfa. Imma flimkien nistgħu nimxu eżistije. U flimkien nistgħu nagħmlu dil-esperjenza sabiħa ta' Ġesu. Ġesu li issa jiġi u jisib il-Tumas magħna aħna eżistijej. Fil-liturġija ta' nhar il-ħadd li ġej meta Ġesu ħajkun fostna u ħajider. Ħajider f'nofsna, ħajder fl-Ewkaristija, ħajder fil-kelma, ħajder fil-presbiteru, ħajder fil-komunità eżistijej. Meta Ġesu ħajkun fostna, ħajsibhom magħna il-Tumasijiet tagħna? Jew ħajsibhom maqtugħin il-barra? Ħajsibna komunità li nesti nilqgħu il-dawk li l-fidi tagħhom hija da forsi iktar dajfa fil-bidu. Ħajsibna komunità miftuħa, ħajsibhom il-Tumasijiet tagħna magħna eżistijej. Mhux li kontu, jekk hawn xi ħadd minnkom ħossu bħal San Tumas, jiena xi ngħidlek welcome on board. Ejja, il-bieb tal-Knisja, il-komunità nisranija hija miftuħa għalik. Ċertament, meta Ġesu jidher il-Tumas eżistijej. L-ewwel ħaġa li Ġesu jagħmel ma' Tumas mhuwiex li ċanfru. Mhux li ċanfru? Ej, Tumas, m'emminx, m'emmintomx il-laħwa, m'emmintomx qalulek. Le. L-ewwel ħaġa li Ġesu jagħmel ma' Tumas tafu x'inhi. Ġesu jurih li jafu lil Tumas. Tumas ma jgħidlu xejn. Imma Ġesu juri lil Tumas meta qallu ejja, poġġi jdejk fuq il-kustat tiegħi. Ġesu qed jgħidlu Tumas jiena naf x'għedt ta'. Jiena smajtek, jiena kont miegħek, int ma rajtnix, imma jiena lilek nafek. Kemmi sabiħa. Ġesu ma jibdix billi ċanfar il-Tumas għanqas ta' fidi. Laqgħa xejn. Eżisti jgħid, għaliex għax għalli f'qalbna. Ġesu l-ewwel ħaġa li jagħmel ma' Tumas jurih li huwa jafu. Ma jien taffaxxinani. L-ewwel ħaġa hija mhix kundanna, mhux ġudizzju, mhux ċanfira, mhux tkissira. L-ewwel ħaġa hija relazzjoni li l-mulej joħloq ma' Tumas eżisti jgħid. Qed jgħidlu kif qed joħloq Ġesu ir-relazzjoni ma' Tumas, qed jurih li jafu. Qed jurih li jisma' il-karba tiegħu, li jaf id-dubju tiegħu. Imma l-puntu li jafu mhux kundanna fuq il-ġudi fuq Tumas jemminx jew le. L-ewwel ma joħloq Ġesu ma' Tumas hija relazzjoni fil-komunità. Eżisti jgħid. U dik kemm sabiħa. Jekk forsi inti tħossok li inti għandek id-dubji tal-fidi, okej, huwa parti mill-mixja tagħna. L-ewwel ma Ġesu jrid joħloq miegħek hija relazzjoni personali miegħek. U f'dik ir-relazzjoni id-dubji tiegħek jiġu ċċarati. Id-dubji ta' Tumas iċċaraw waħedhom eżisti. Waħedhom mhux mill-ajru, waħedhom frott ir-relazzjoni li Kristu ħoloq ma' Tumas. Ġesu li juhu l-inizjattiva eżisti. Huwa Ġesu illi lil Tumas u jibda jkellmu. Ġib sebek hawn wara jdejja. Din mhix kwistjoni li interpretawha isu Tumas sfida lil Ġesu. Jiena ħijek ma mpoġġix idejja fuq il-marki tal-pjaki m'iniex ħan hemmen, isu iċ-challenge lil Kristu u Kristu ġi il-hero ħajju challenge le. Hawnhekk Ġesu qed juri lil Tumas li jiena nafek Tumas. Naf x'għedt, naf x'ixtieq. U jiena rrid ngħinek f'din il-mixja. Jekk din hija l-kundizzjoni tiegħek, jiena ninżel għalik. Jiena ninżel għalik. Jiena nitbaxxa għalik biex nollik fejn nixtieqek. Din hija l-attitudni tal-mulej eżistijej. U forsi anke aħna rrid ikollna daqsxejn dal-attitudni ta' Ġesu. Illi inħallu l-komunità tagħna miftuħa, ma niskludu l-ħadd mill-komunità tagħna, nagħtu ċans li kulħadd jissaltaq ma' Kristu fil-Knisja. Nkunu bħal mulej, hija rridu aħna ninżlu għal-livell tal-iktar persuna li forsi għada fil-bidu, għada tiddubita. Ġesu qed jagħmel eżisti. U l-Ġesu, il-Tumas ikellmu fil-komunità ma jaqtawx il-barra. Ġesu laqas il-Tumas ma jidirlu waħdu għal jħarrasu, imma jsibu f'mument li hu mal-komunità u quddiem il-komunità kollha dan Tumas min jaf l-oħrajn kif ħassuhom. Illi wow, dan Ġesu deru qed ikellem il-Tumas biss. Il-mamma mija
dan l-dubi taħ, ma dan qed jitkellem għax il-mulej hekk eżisti. Qed ngħidan kollu taf għaliex, għax illum nix tindrizza mill-qalb lilkom il-kollu forsi għaddim id-dubji fil-ħajja tagħkom. Intom il-kollu forsi qed tissimgħu dal-programm kombinazzjoni, għalkemm m'hemmx kombinazzjonijiet. Padre Pio tal-Pjaki kien ħob jgħid c'è sempre qualcuno che combina le combinazioni. Ma alla m'hemmx kombinazzjonijiet, alla jikkombina l-kombinazzjonijiet huwa jekk qed tisma' bħalissa toħodix kombinazzjoni, il-mulej jridek tisma' qed ikellmek qed jgħaddilek messaġġ ħuda b'dan il-mod, għax hekk huwa fil-verità. U mod speċjali kien għaddej minn dubi, il-mulej Ġesu qed jgħidlek isma' inti welcome fil-Knisja, inti għandek post fil-qalb tiegħi, inti għandek post fil-Knisja, jiena nafek, jiena rid noħloq relazzjoni miegħek. Jiena rid nagħmel mixja miegħek fiħdan il-komunità, fiħdan il-Knisja. Dan huwa Ġesu tagħna eżisti, dan hu Ġesu rxuxtat. Tumas quddiem din il-realtà, Tumas laqqas biss imur imiss il-pjagi ta' Ġesu. Ma jidinnix li jagħmilha, imma jgħid biss mulej tiegħi u alla tiegħi. Quddiem din ir-relazzjoni illi Ġesu joħloq ma' Tumas. Tumas jesprimi din il-verità għatta fidi kbira dwar minnu Ġesu il-mulej u Alla. Qawwija, eh? Dan il-bniedem illi jibda bid-dubju tiegħu jispiċċa stqarrija ta' fidi inkredibbli. Li tgħid li Ġesu u l-mulej ġifieri huwa s-sit is-salvatur tal-ħajja tiegħek, kollox jiddependi minnu. Li tgħid li huwa Alla ġifieri inti ġej minn għandu, għandu ħaterġa' tmur u l-iskop ta' ħajtek u d-direzzjoni ta' ħajtek. Mulej u Alla. Lanqas l-appost li nkunu preżenti għall-ewwel dehra m'għamlu din l-istqarrija ma' Tumas jesal li jagħmilha. Dil-listqarrija jeżisti, l-istqarrija tal-Knisja sieħa mbagħad f'Ġesu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ħbib tiegħi xi drabi tafu x'jista' jiġri. Illi l-iktar nies li narawhom xettiċi, dubjużi, l-iktar nies li forsi narawhom ma jemnux, xi drabi jispiċċaw jemnu ħafna aktar minna li naħsbu li nemmnu. Din il-verità. Din il-verità jeżisti. Kemm intqajt ma nies jiena stess jeżisti. Illi kienu maqtuwajn mill-Knisja u spiċċaw jemnu ħafna aktar minn min dejjem baqa fil-Knisja u kien jaħseb li huwa jemmen l-iktar. Eżisti xi drab il-mulej bellaħna. Għandna bżonn ta' ħafna umiltà inkluż aħna s-saċerdoti ħbib tiegħi. Illi nistgħu nintaqgħu ma' nies li ma kinux jemnu u jispiċċaw jemnu wis iktar li nemmen jien l-ewwel wieħed ħbib tiegħi. Kemm għandna bżonn umiltà fil-komunità fil-Knisja illi nilqgħu anke dawn il-meravilli. Alla. Tumas, ħaġa oħra li hemm sabaħ dwaru ja din. Li turina hekk xi ħaġa li hemm f'qalbu. Meta l-apostli sħabu għalilhom illi tipo jiena rid inpoġġi idejja fuq il-pjagi tiegħu eċetera. Tumas kellu konvinzjoni waħda. Jekk hu Ġesu li qed jidher, irid ikun Ġesu li għandu l-pjagi. Mhux xi Ġesu ieħor. U din hija qawwija immens, ħbib tiegħi. Il-Ġesu vera huwa Ġesu li mit fuq is-salib. Il-Ġesu li rxoxta huwa l-istess Ġesu li mit fuq is-salib. Għalfejn qed ngħid dan? Għax id-drabi jkun hawn min joħroġ b'xi teorija żbaljata illi jgħid illi fuq is-salib mit persuna imma dak li qam il-mewt huwa persuna oħra. Għaw min jgħallem għaw reliġjonijiet li għalmu hekk dwar il-Kristjaneżmu, ovvjament huma żbaljati dik ir-reliġjon li tgħallem hekk. L-istess Kristu li mit fuq is-salib huwa l-istess Kristu li qam il-mewt. U Tumas jurina din il-kontinuità huwa l-istess Ġesu eżisti jgħid. U anke aħna fil-ħajja tagħna. Aħna jekk iridu l-Ġesu vera, il-Ġesu ħaj, irid ikun Ġesu li qam il-mewt. Eżisti jgħid. Ġesu li qam il-mewt, Ġesu li mit għalina fuq is-salib. Ġesu li qam il-mewt għalina. Ġesu ovvjament il-Tumas jgħidlu wkoll. Jgħidlu Tumas, hemm min tax rajtni, ħin jien dawk li ma rawx u emnu. Okej, forsi mhijiex l-ogħla fidi li temmen għax tara. Forsi l-ogħla fidi hija li temmen mingħajr ma tara. Ġesu stess qed jgħidilna. U allura Ġesu stess qed jistedilna sabiex aħna jkollna iva din l-ogħla ta' fidi u kemm għandna nixtiequha, kemm għandna nitolbu l-Ispirtu Santu jagħtina din it-tip ta' fidi li nemmnu li ma naraw. Minar ma naraw, Ġesu stess jgħidilna. Dan hu l-ideal tal-fidi tagħna eżisti.
ma li nixtieq ngħid jiena fil-Vanġelu u f'del programm tiegħu milli anka min ma laħaqx dak l-ideal għandu postu fil-Knisja. Anka min dan l-ideal li jemmen mingħajr ma jara għadu ma laħqux għandu postu fil-komunità nisranija, għandu postu fil-qalb tagħha, għandu postu fil-mixja tagħna. Aħna li qegħdin nimxu fl-imkien bħala pellegrini, eżistijiet. Iva, sabiħ li jkollna l-ideal li nemmnu lkoll kemm aħna mingħajr ma naraw. Imma jekk għadna ma wesselx hemmhekk, ma jfissirx li m'għandniex post fil-qalb tagħha u fil-mixja u ma nagħtux ċans lil xulxin. Din eżistija għal-mod sabiħ, il-mod anka taħnina li Alla jimxi magħna li mexxina pass pass fil-mixja tagħna. Eżistija. Sabiex ninkom nagħmlu dan ukoll il-kol kemm intom. Intom fiex intom, anke kintkom fil-bidu qed tiddubitaw, jiena nixtieq nistedinkom għal laqgħa tal-klim issa Jowandi. Il-ħassir fil-festa tal-ħnina divina, propju il-ħadd 23 ta' April fis-seba' u nofs ta' filgħaxija fil-Knisja ta' Sant'Antnin il-Kapuċċini għajndwieli ir-raħal ġdid. Ħanibdew għax fiha ħniċċelebraw il-festa ta' ħnina divina, ħanibdew bil-quddies, is-soltu fil-qatt tagħna ma jkunx quddiesa. Imma ħanibdew biċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa, ħaniċċelebraw il-festa ta' ħnina divina, wara jkollna l-adorazzjoni ta' ħnina divina, u mbagħad fl-aħħar anke jkollna l-mument ta' talb ta' fejqan fuq il-morda, fuq in-nies li huma mweġġajn għal fejqan spiritwali, fiżiku, emozzjonali, kull min ikun qed hemm u jixtieq it-talb fuqu nibqgħu hemmhekk sal-aħħar. Nistiedinkom biex tiġu, iġġibu l-ħadd ieħor magħkom, ħaniċċelebraw flimkien din il-festa għażiża ta' ħnina divina fil-ħajja tagħna. Jalla eżistijej, infittxu lil Tumas imma, jekk aħna Tumas jew, u jekk tafel xi ħadd li hu Tumas, stiednu għandu postu magħna. Il-Knisja hija miftuħa anka għal Tumasijiet tal-lum. Jalla eżistijej, niġu wkoll kemm aħna flimkien, ħaniċċelebraw inħallu l-mulej ikompli imexxina, ikabbarna, jiġi jsibna fil-komunità nisranija tagħna, ħalli l-kol kemm aħna nagħmlu esperjenza tiegħu u nistgħu ngħidulu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slim.